Forti Benajsa fil-limiti ta' Birzebbuġa huwa l-iktar fortifikazzjoni fit-tarf tan-naħat isfel tal-gżira. Mibni mill-Imperu Ingliż fl-ewwel kwart tas-seklu 20, għal snin twal dan il-forti kien okkupat illegalment mill-privat, kif spjega l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella. Wara ħidma ta' ġimgħat u kważi xhur biex din il-fortizza tiġi żgumbrata mill-okkupazzjoni illegali u anke tneħħew strutturi illegali, issa wasalna fil-punt fejn nistgħu nafdaw dan il-wirt storiku fidejn Heritage Malta. Għalli bħalissa fuq parti żgħira u distinta minn Forti Benajsa għadhom għaddejjin proċeduri fil-qrati marbuta m'ordni ta' żgumbrament. Sa dan it-tant Heritage Malta se tanalizza l-qagħda strutturali tas-sit. Benajsa huwa post importanti ħafna fl-istorja militari ta' pajjiżna u għalhekk Heritage Malta ħadd tidħol għal proġett ta' aċċessibilità biex tagħtih troddu lura lill-pubbliku. Il-Ministru għall-Kultura u l-Artijiet Owen Bonnici qal li bis-saħħa ta' dan it-trasferiment Forti Benajsa se terġa' tingħata lura lin-nies. Din il-binja 40 tomna ingħatat lil Heritage Malta minn idejn l-Awtorità tal-Artijiet biex issa nibdew proċess fejn il-pubbliku se jerġa' jirritorna f'din il-binja u jgawdiha flimkien mal-eżistiew. Is-Sindku Scott Camilleri saħaq li dan huwa mument storiku għal Birzebbuġa u qal il-Kunsill se jkun qed jaħdem ma' Heritage Malta biex il-forti jitgawda mill-pubbliku.